Tifla ta' 7 snin ġarbet ġrieħi gravi wara li s-sibt filgħaxija belet ammont ta' ilma waqt li kienet qiegħda tom fi stabbiliment tal-logħob akwatiku f'San Pawl il-Baħar. Hija ngħatat l-ewwel għajnuna minn Claire Catanzaro, infermiera li insertat fl-istabbiliment. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, l-infermiera qalet li wara li l-ġenituri lemħu lil binthom bla ħajja fil-wiċċ ta' wieħed mill-pools, resqu għalin l-aktar parti baxxa tal-pixxina u bdew jippruvaw iqajmuha. Iżda kollu kien ta' xejn. Qalet li wara battikata biex poġġiet għal-tula fl-art flimkien ma' ħabibitha li hija kwalifikata floti tal-ewwel għajnuna, it-tifla reġgħet bdiet tieħu nnifs. One News tkellem ma' Alison Tabone Mirassole li flimkien mal-infermiera Claire Catanzaro taw l-ewwel għajnuna lit-tifla. Spjegat kif kienu ġo l-istabbiliment u wara kommozzjoni kbira indunaw li kien hemm tifla li kellha bżonn l-għajnuna. Alison komplit tajt li tat l-ewwel għajnuna permezz ta' CPR u interventi oħra li għamlu fuq it-tifla sakemm ġiet l-ambulanza u ħadet lit-tifla u lill-om l-isptar illi kienet qiegħda tbati minn qata kbira. Irnexxielna noħduha fuq ċin fejn stajna jiena u Claire Catanzaro nagħtuha l-first aid. Irnexxielna ntuha l-first aid u irnexxielna kienet mitlufa minn sensija u mhix tieħu nnifs ġifieri. Imma irnexxielna ntuha l-first aid, CPR u compressions u irnexxielna we revived her. Mistoqsija dwar il-preżenza tal-ewwel għajnuna fl-istabbiliment hija rimarkat li waslet persuna waħda wara 10 minuti, iżda dan kien tard wisq. Ġibna l-tifla all right u ġiet persuna waħda imma qed nitkellmu wara 10-15 minutes. Ġifieri kieku kien il-każ li jiena u Claire ma konniex hemmhekk mhux qed nagħti mersu lili imma it-tifla kienet tħallina. Ġifieri kienu jaslu tajt biex ituha l-għajnuna. Ikkuntattjat minn One News, Patrick Vella li jħossib l-istabbiliment qal li t-tifla kienet fidejn il-first aider tal-istess stabbiliment meta ngħatat l-ewwel għajnuna mill-infermiera u kien hemm numru ta' first aiders oħra fil-qrib li assistewa. Kompla jispjega kif il-first aiders ħallew fidejn l-infermiera għax hija aktar kwalifikata u se toffri għajnuna aktar professjonali. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ qed isiru mill-Pulizija mid-Distrett tan-Naxxar.